L-amministrazzjoni tal-Pulizija mhux tapprezza s-sagrifiċċji kollha li wettqu l-uffiċjali tal-Pulizija fid-distretti. Il-moral tagħhom jinsab fil-qiegħ. Issa daqshekk. Iż-żejjed, kollu żejjed. Iksosnow iż-żewġ unions tal-Pulizija, l-Malta Police Union u l-Police Officers Union, fejn ġie spjegat li taħt it-tmexxija tal-Kummissarju Angelo Gaffa, l-uffiċjali qed iħabbtu wiċċhom ma' inċertezza u nuqqas ta' motivazzjoni enormi il qed taffettwa s-saħħa mentali tagħhom u ta' familthom. Dan kif in-nuqqas kbir ta' riżorsi umani fid-distretti u attant li qed iwassal għal battikata kbira sabiex jieħdu sempliċiment id-dritt bażiku ta' ġurnata liv. L-MPU sostniet li din is-sitwazzjoni hija riżultat ta' diversi deċiżjonijiet li ttieħdu mingħajr ebda konsultazzjoni u sistiet li l-korp ma jistax jitmexxa biss minn wara bank quddiem kompjuter. Għaldaqstant fetħet tilwima industrijali fil-konfront tal-Kummissarju Gaffa. Ġie spjegat li kuljum l-Union tkun mifnija bil-menti mill-membri tagħha li qed jaħdmu f'kundizzjonijiet deskritti bħala inumani. Bis-sitwazzjoni marret lura meta l-amministrazzjoni ħabbret tnaqqis fl-overtime. Għaldaqstant l-uffiċjali inkluż surġenti qed jiġu ordnati biex joqogħdu f'dawk imsejħa fixed points kif m'hemmx biżżejjed uffiċjali biex ikopru kull dmir rikjest minnhom fl-assess tal-Pulizija. L-MPU insistiet li d-distretti tal-Pulizija bħalissa mhumiex mamra biex jieħdu ħsieb inċident maġġuri għax m'hemmx biżżejjed uffiċjali. Ta' filwaqt li komplet li l-impenji amministrattivi qed jiżdiedu bil-kbir. L-Union insistiet li l-likes fuq Facebook illi ma jfissru assolutament xejn spiċċaw saru priorità tmexxija tal-korp minflok l-uffiċjali infushom. L-MPU insistiet li sar dannu reparabbli fil-korp b'dan l-aġir. Iżda, għat-mexxija fid-depo, tidher li kollox għadu business as usual, bil-gvern jinjora u jabbanduna lill-uffiċjali. Intant minnaħa tagħha l-Police Officers Union saħqet illi l-Pulizija tad-Distrett jeħtieġu rispett u sostniet illi l-istrateġija tal-korp għandha tisma' u tara qabel tiddeċiedi. Għaldaqstant il-POU talbet laqgħa urġenti mal-Kummissarju tal-Pulizija bilan illi ċertu deċiżjonijiet jiġu riveduti mill-aktar fis.